L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA nediet id-direttiva li permezz tagħha se sserraħ moħħ il-ġirien li biswithom se jkun qed isir żvilupp mill-iżviluppaturi msieħba fl-MDA. F'konferenza tal-aħbarijiet l-Assoċjazzjoni qalet li permezz ta' din l-iskema li se tidħol fis-seħħ mill-bidu ta' Settembru, il-ġirien se jkunu jistgħu jqabbdu perit tal-għażla tagħhom sabiex jevalwa rapporti relatati mal-iżvilupp. L-ispejjeż tal-periti ser ikunu qed jitħallsu mill-iżviluppaturi stess imsieħba fl-MDA. Id-Direttur tal-MDA Marthese Portelli spjegat l-għan wara din id-direttiva. Il-target tagħna huwa wieħed, l-MDA tixtieq illi tkompli tinforma lil pubbliku dwar id-drittijiet tiegħu u l-MDA se tassigura wkoll illi ma jkunx hemm ostakoli finanzjarji illi forsi jista' jkollu l-pubbliku u ma jkunx jista' jħejji ir-rapporti li jkun hemm bżonn u allura hawnhekk fejn jidħol is-sosten min-naħa tal-membri tal-MDA. L-MDA aċċennat li s-settur tal-kostruzzjoni f'pajjiżna għandu jħares aktar is-saħħa u s-sigurtà tal-persuni li ma ġenbhom ikun qed isir xi tip ta' żvilupp. Ġie spjegat li kull membru tal-MDA se jkollu tabella mwaħla mas-sit ta' kostruzzjoni sabiex il-ġirien ikunu jafu li l-iżvilupp qed isir minn membru tal-assoċjazzjoni. Filwaqt li l-MDA jisservi wkoll bħala punt ta' referenza għal ġirien f'każ li jqumu xi problemi. Ħafna mill-membri tagħna li huma żviluppaturi fl-interess tagħhom ukoll illi s-sigurtà u s-saħħa tiġi l-ewwel u qabel kollox. U għaldaqstant ikkoperaw immens, fehmu l-inizjattiva li ħadna llum u kulħadd tista' tgħid maġġoranza assoluta li qegħdin on board u all for għal din id-direttiva. Mal-President tal-MDA Sandro Ketkuti ngħadet ukoll il-Viċi President Denise Xwiereb li spjegat li fil-ġimgħat li ġejjin l-Assoċjazzjoni se tkun qed tagħmel kampanja ta' informazzjoni biex il-pubbliku jkun marraf dwar id-drittijiet tiegħu waqt xogħol ta' żvilupp.